x'kien ħantallew don? Don? Aha. X'nitojk? Ejja, ma nista' ntallew issa billax. Lex, kiex ma nista' Nistru bil-dak nisa kiex nista' ma tal-lema. Imma dak dawn kellha mal-qojn. Le, għax kellha mal-qojn, għalhekk għatlek. Mhux ħantalla xejn qabel. Hello. Thank you. Wara jistan bdeda għatu. Takkiet, obsiljani. Għamżin il-venuta l-kus arranġaw. Kemm bħala pies? Takkiet fuq Ma ħajdu fuqna għadek, għat nixtuq. X'kun tgħid li nibda? Hawnhekk tot jien. Insellem lis-semmija kollha ta' Radju Marija kif ukoll lil dawk li qegħdin nisegwuna fuq il-YouTube ta' Dioċesi ta' Għawdex. Sejjer nxandru f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex il-Quddisa tal-lum l-erba' il-25 ta' Marzu. Illum niċċelebraw is-solennità ta' tħabbira tal-Mulej, il-Nunzjata. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, għal bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu, għal-morda u għas-semmija kollha ta' Radju Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa Monsinjur Isqof ta' Għawdex Mario Grek. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kum. U miegħek ukoll. Nilqa f'din id-dar ta' Marija, l-om tagħna u allura id-dar tagħna il-koll lilkom semmija telespettaturi. Partikolarment lilkom il-familji illi illum inġbarna fl-imkien biex insejħu l-għajnuna
tal-Tana Marija. Tafu għal xiex? Biex namlu ir-rieda ta' Alla. Veru qegħdin f'ċirkustanzi partikolari, però hemm ħafna esperjenzi anke fil-ħajja ordinarja, esperjenzi tqal, u jien dawn qed inġorrhom f'qalbi. U nixtieq nitlob ħalli l-Ispirtu tal-Alla jgħinna biex nagħmlu r-rieda tal-mulej. Nagħtu bidu għal din l-Ewkaristija billi flimkien nitolbu maħfra lill-Alla. X'maħfra nitolbu? Ta' kemm il-darba jiena webbist rasi, ta' kemm il-darba jiena għamilt ir-rieda tiegħi. Aħna kellna direttur spiritwali illum hemm il-proċess tal-beatifikazzjoni tiegħu Dom Michele Attard. Fis-seminarju kien jgħidilna tagħmel ir-rieda tal-Alla jfisser terfa' s-salib. His way, my way. Mhux dejjem nagħmluh dan. Ejjew nitolbu maħfra. Ħalli l-mulej idewwaqna il-ħnina tiegħu. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Illum festa tal-Madonna, jew aħjar festa tal-mulej, it-tħabbira tal-Anġlu meta Kristu tnissel f'Marija. U allura anke jekk qegħdin f'ċirkustanzi tqal, ejjew infaħru lill-Alla u ngħidulu glorja lill-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuġġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli. Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Misser Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti rid li l-verb tiegħek isir bniedem bħalna fil-ġewf ta' Marija Verġini. Atina l-grazzja biex aħna li nistqarru li l-feddej tagħna huwa Alla u bniedem, nissieħbu wkoll fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, li miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. F'dak iż-żmien, il-mulej is-sokta jkellem lil-laħas u jgħidlu: itlob sinjal għalik mingħand il-mulej Alla tiegħek, f'qih l-art jew fil-għoli tas-smewiet. U Aħaz wieġeb: ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: isimgħu mela dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lill-Alla tiegħi? Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Arawha, ix-xebba ssir om u jkollha iben u semmih Immanuel għax Alla magħna. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali: hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħt li. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jienet hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek.
Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rida tiegħek. Alla tiegħi, dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira. Xoftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulejja, dan inti tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ma ħbejtx f'qalbi il-ġustizzja tiegħek, il-fedeltà u s-salvazzjoni tiegħek jien ħabbarthom. Ma ħbejtx it-tjieba u l-fedeltà tiegħek lil ġema kbira. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Gloria Il-verb ħa il-ġisem u għammar fostna u aħna rajna is-sebħ tiegħu. Gloria tifir lilek Kristu. Il-mulej ma'kum. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont Salluqa. Lilek mulej. Fis-siċċar, Alla bat l-Anġelu Gabriel f'belt tal-Galilea jisimha Nazzaret għand xebba Marsa ma' raġel jismu Giuseppe mid-dar ta' David. Din ix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġelu daħal għandha u qalilha Slim għalejk mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Tħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Imma l-Anġelu qalilha tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int ser tnissel fil-ġewf u jkollok ibn u ssemmih Ġesu. U ikun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jisaltan għal dejjem fuq dar Ġakob. U ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Imma Marja qalet lill-Anġelu, kif ikun dan la darba ma narafx raġel. Wieġeb l-Anġelu qalilha l-Ispirtu Santu jiġi fuqek. U l-qawwa tal-għoli tixħed id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwieled minnek ikun qaddejs u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xuħità hi wkoll nislet ibn fil-ġewf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal-Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, ara, jiena l-qabbija tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġelu tela minn qudiema. Il-kelma tal-mulej. Ekk eżistijaj, jiena din il-festa tal-lum tgħidli li Alla għandu memorja tajba. U mhux sejjer ma jiftakarx fina. Jiena naħseb li familjen ikun hemm min jgħaddilu ħsieb minn moħħu u jgħidilna Alla fejnu, Alla telaqna insina. Il-ġrajja
ta' tħabbira tal-anġlu ifisser li Alla ftakar fil-wediet li huwa għamel. Alla ftakar fil-karba tal-poplu tiegħu. U x'kien wasal iż-żmien bagħat lill-ibnu imwieled minn mara biex intu jien ikollna il-ħajja. Dan huwa tagħna. Alla li għandu memorja li ma jinsa lil ħadd. Ejja dan iċ-ċirkustanzi nagħmlu dal-att ta' fidi li għamlet Marija falla l-imbierek u aħna niftakru li Alla jiftakar fina. U tieżies Alla wetta il-bediet tiegħu lill-profeti meta bagħat lill-ibnu Ġesu bħala l-Ematweli Alla magħna. Nitolbu biex bħal Marija l-Verġini f'qajra ta' Nażaret aħna wkoll nilqgħu l-kelma li saret bniedem fil-ġuf safi tagħha. Nitolbu għall-Knisja u għall-Knisja f'pajjiżna biex fiha ma tonqos qatt il-fidi fil-misteru tal-inkarnazzjoni li jiġġedded kuljum fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Nitolbu għal poplu Ludi li lilu saru l-wediet messjaniċi biex jasal u wkoll ħalli jilqa' lil Ġesu bħala il-Messija imwieled, il-Messija imwiet lil David u lil nislu nitolbu. Nitolbu għall-ommijiet biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja. Nitolbu għal dawk li qegħdin jistennew tarbija. Jien għandi f'moħħi smajt mill-aħbarijiet illi hemm infermiera, hemm tobba illi qed jistennew tarbija. Imma biex jaqdu lil proxmu f'dan il-momenti jeżies iċċaħdu li jkunu qrib martom. Hekk nitolbu għal dan kollha biex il-mulej jaqaf magħhom, nitolbu. Nitolbu għalina l-koll li l-memorja tagħna xi drabi hija fqira, hija dgħajfa. U għalkemm Alla jiftakar fina, aħna naħbtu ninsew illi Alla iżomm kelmtu, nitolbu. U Alla, il-verb tiegħek magħmul bniedem għalina fil-ġewf tal-Verġini Marija offra ġismu bħala offerta li toġbok għas-salvazzjoni tagħna. Għati lill-Knisja li titgħajjex bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Ħalli fuq l-eżempju ta' Marija tilqa' il-kelma tal-ħajja u ssir għaddejja umli tar-rieda tiegħek. Bi Kristu Sidna. Nitolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej dej sakrifiċċju għat-fi glorju ta' ismu għal-ġittana tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta tal-Knisja tiegħek
bixej li tara fl-ewwel bidu tagħha fit-tnissejl ta' ibnek il-waħdini bħala bniedem tiċċelebra f'dan il-jum solenni il-misteru tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Jekk sewwa dak xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Li biex jitwielet fostna u għalina l-bnedmejn, il-Verġni Marija leqed bil-qalb it-tħabbira li jinti battila mis-sema u nistlitu bl-imħabba fil-ġuf tagħha bla teba bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li xeħed id-del tiegħu fuqha. Hekk seħħew tassew il-wediet li inti għamilt lill-uliet Iżrael. U d-dinja ħasset li baġeb li ma bħalu ix-xewqa tal-ġnus kienet waslet biex tintemm. Bieħ il-tajju kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu b'intendulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismaw tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċej reġa rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Salvana jentu salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċu kuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem bid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek minn nar ma jistħoqli maħutej fl-Episkopat Charles u Joe u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddej tiegħek Gerard Xikluna fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini imqazza Alla Marija, mal-Apostli, ma' San Ġusepp u mal-qaddisin kollha
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Spiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Għalkemm għaddew ftit sigħat ninaqdu mal-Missier tagħna l-Papa li llum ukoll sejjaħ lill-insara kollha fid-dinja biex jgħidu din it-talba sabiħa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi salvnatek, il-kull tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna minn kull deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, speċjalment f'dan iż-żminijiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek għatija sliem u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ma jistoqlix tidħol taħt is-saħaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun fejqa. Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fil-verità tal-misteri tiegħek. Aħna
nemnu li jibnek imnissel minn Marija Verġni u għatassew Alla u bniedem. Atina li bil-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-irwiet li bih aħna ħadna il-ħajja ikun jistħoq ilna naslu fil-għena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej ma'kum U miegħek ukoll. iberikkum Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Issa jżies tal-spettaturi Monsignor Isqof sejjer imexxi it-talba tar-Rożarju u għalhekk nitolbukom biex tibqgħu maqudin magħna. F'dan il-mument ukoll bħalissa qed tintwera innu li jiżżgħażagħ għawċin mid-djar tagħhom irrekordjaw flimkien dan l-innu Marjan talba lil Madonna ta' Pinu biex tħarisna f'dan iż-żmien li għaddejjejn fih. Kif jispiċċa dan l-innu inkomplu bit-talba tar-Rożarju.
fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. O Madonna ta' Pino, is-santwarju tiegħek illum huwa vojt u baħ. Però jien nixtieq ngħidlek illi huma blaqat id-devoti tiegħek illi llum f'dan iż-żmien jixtiequ jiġu taħt il-ħarsa materna tiegħek u jitolbuk biex tieqaf magħhom, tieqaf magħna. Ħalli bħalek aħna ma ninsewx li l-mulej iżom kellimtu. Ħalli bħalek aħna nagħmlu r-rieda tiegħu. Għalhekk se ngħidu flimkien din it-talba ta' Rużarju li hija tant tal-qalbek ma' ħafna familji il bħalissa huma miġburin knisja ċkejkna fid-dar. Ilqa din it-talba tagħna. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġel Gabriel ħabbar li Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Bis-siena li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatik ikulli trid int fis-sema u fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Naħsbu fit-tieni misteru meta Marija marret tiġri għand qarib tal-Eżabetta biex tgħidilha li l-mulej ma jinsiex, li l-mulej xeħet għajnejh fuq iċ-ċukun tagħha u ftakar fil-wediet tiegħu. Enna Marija biex aħna wkoll nikkomunikaw ma ta' madwarna li Alla tagħna jiftakar. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli trid int fis-sema u fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Naħsbu fit-tielet misteru tal-ferħ meta Ġesu twieled ġewwa Betlem. U hemmhekk Marija u Ġuseppi mhux biss jifirħu bil-ħajja, imma jibdew esperjenza biex jgħozzu u jħarsu il-ħajja. Enna Verġin Marija, ħalli aħna wkoll nużżu l-ħajja sa mill-bidunet. U ma nibżewx naħlu dak kollu li għandna biex inħarsu il-ħajja. Mistierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int fis-sema u fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Ir-raba misteru tal-ferħ meta Sidna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Hemmhekk kien hemm Xmun u Anna. Jien nixtieq nara kemm ferħu Xmun u Anna, għax kien ilhom ħafna jistennew li jitwettqu il-wedijiet. Kienu ilhom ħafna jittamaw illi jagħti feċ jum ġdejd għadihom.
nipperseveraw u raw dan il-jum ġdejt enna Verġini Marija ħalli aħna wkoll ma nitilfux it-tama u nibqgħu nittamaw nipperseveraw sal-aħħar. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli tritent fis-sema u fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Il-ħames misteru meta Sidna Marija tilfet il-Ġesu imma wara 3 ijiem sabitu. Ifisser li ma kienx faċli għal Marija u għal Ġuseppi isibu l-Ġesu. U dan lilna jagħmlilna l-qalb Marija. Għax aħna wkoll ġieli nsibuha diffiċli biex niltaqgħu mal-wiċċ ħelu ta' ibnek Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli tritent fis-sema u fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-immin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Supplika lil Madonna ta' Pinu. O Marija, f'dan iż-żmien imwier meta kif qal il-Papa Franġisku, id-dinja qiegħda tirtot minħabba l-imxija li niżlitna arkubtejna, ġejna f'dilla mara tiegħek sabiex inqimu lilek fil-misteru tal-mewt u l-assunzjoni tiegħek fis-sema, kif ukoll l-ibnek Ġesu Kristu. Aħna, il-Maltejn u l-Awċejn, u magħna ħutna l-immigranti u l-missjonarji, ninxteħtu f'riġlejk u nitolbuk tisma' tnejidna. Inresqu quddiemek it-talb tal-familji tagħna, tat-tfal, taż-żgħażagħ, tal-murda, tax-xjuħ, ta' dawk infettati mill-mikrobu, tat-tobba u l-infermieri, ta' dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Nitolbu għal-membri tal-korpi tal-forzi tal-ordni, għas-saċerdoti, speċjalment il-kappillani fl-isptarijiet, u għal dawk kollha li huma imġarbejn. Għamil li fuq l-eżempju ta' Kristu u tiegħek nitalmu ngħixu ħajja qaddisa u nġorru bis-sabar is-salib tagħna ta' kuljum. O Marija, lilek li irbaħ tal-kollox id-dnub u żbaqt lill-anġlej fis-safa, ma kienx tistħoqlok il-pena tal-ħtija. Imma bħala bint Adam intu kol kont imdawra bid-dwejja u d-doluri u ġarrabt l-aħbar l-aħħar fl-aħħar il-mewt. Iżda mewtek kienet effett tal-imħabba li meta waslet fl-aqwa tagħha ħelsitek mill-irbejt tal-ġisem biex tingħaqad għal dejjem ma' Ġesu. Om ħanina tagħna, fil-waqt li nintelqu fidejk biex il-mewt tkun għalina ir-raqda ta' rwieħ ġusti, illum irridu niftakru f'dawk li f'dawn l-aħħar mewtum kienet effett tal-imħabba lejn il-proxmu tagħhom, bħal huma t-tobba u l-infermiera, il-qraba ta' anzjani mill-quta mill-virus, saċerdoti li letteralment tilfu ħajjithom għax ħabbew ħafna. Irridu niftakru f'dawk l-operaturi sanitarji tagħna li għaliex ħabbew poġġew ħajjithom f'riskju kbir. Irridu niftakru f'dawk li misjuqejn mill-imħabba mietu għalihom infushom u qed jagħtu l-enerġija tagħhom f'solidarjetà ma' minnu dgħajjef. O Marija, amara ħajja tal-ibn ta' Alla magħmul bniedem, il-ġisem tiegħek bla teba imqiegħed minn idejn l-apostli fil-qabar ma messux it-taħsir tal-mewt. Imma wara 3 ijiem ġie mqajjem glorjuż għal ħajja li qatt ma tintemm u inti ġejt meħuda fis-sema fost il-ferħ tal-qtajja tal-anġli. Ikollok ħniena mix-xejn u d-djufijiet tagħna b'mod partikolari waqt din l-imxija ta' marda qalila. Għamil li imnatfejn bid-dmugħ ta' vera indiema ma nħallux iżjed li l-għadu jirbaħna, imma inħarsu il-qalb u l-ġisem tagħna bħala templu ħaj ta' Alla sabiex fl-aħħar ġurnata inqumu mit-trab tal-qabar tagħna mibdula fi bnedmejn perfetti. O Marija, lilek li l-aktar mill-qrib imxejt u sseħibt ma' Ġesu fid-dbatija u fil-għajb tas-salib, kien jistħoqlok l-aħjar sem mir-rebħa tiegħu. Illum tinsab fil-leminija ta' ibnek inkoronat mit-Trinità imqazza li qiegħdet fidejk kull seta fis-sema u fl-ard. Fidejk Ġesu ħalla it-teżori tal-grazzja u l-frott tas-salvazzjoni li kisbilna. Salvana mela l-iżjed ħelwa u ħanina fost l-ommijiet. Jinżlu fuqna minn idejk it-teżori tal-grazzja ta' Alla. Kif dejjem għamilt
ma' ġensna kompli ifrex il-mant tiegħek ta' fuqna l-koll, speċjalment fuq dawk li minħabba il-qada li ninsabu fija huma f'baħar ta' dwejja uqtih il-qalb, jinsabu weħidhom, dbattlu mit-tama. Fuq dawk li huma maħkuma mill-biża, mhux biss tal-marda, imma wkoll tal-piżijiet finanzjarji li sejjer ikollhom iħabbtu wiċċhom magħhom. Fuq dawk li qegħdin jerfew it-toqol tar-responsabiltajiet ta' deċiżjonijiet fl-oqsma ta' tmexxija, tal-politika, tal-ekonomija, tal-impjiegi, tas-saħħa. Hekk kif issa nqimuk bl-imħabba u bit-tifħir, jistħoqilna ġurnata li niġu nirringrazzjawk fis-sema u jkollna sehem mill-kuruna tiegħek billi ngawdu lil Alla għal dejjem. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, itlob għalina.